Il-bdiewa Awċin se jkollhom inqas problemi fuq moħħhom biex iwasslu l-prodotti tagħhom fil-Pitkalija f'Malta waqt li jittaffewlhom sfidi li jħabbtu wiċċhom magħhom kontinwament, grazzi għal servizz b'xejn li għadu kemm tnieda mill-Gvern. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo, flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Malta Food Agency Brian Vella, spjegaw kif din l-inizjattiva hi parti minn diversi inizjattivi li qed jitħabbru fil-Pitkalija minn żmien għal żmien. Ġie spjegat kif dan is-servizz ġdid se jiġu mejjuna l-bdiewa Awċin biex iwasslu l-produzzjoni tagħhom f'Malta b'mod aktar faċli għalihom. Dan huwa forsi servizz żgħir jidher fil-għajn imma huwa kbir. Huwa kbir għaliex inti ħadd tifranka. Apparti li tifranka l-ħin għal dawn il-bdiewa li matul il-lejl ikunu qegħdin jippreparaw biex iġibu l-produzzjoni tagħhom. Aħna qegħdin ngħidulhom ħa niċċentralizzaw kollox ġewwa Għawdex u dan il-produzzjoni ħadd inġabar u dunkunu nistgħu nġibuha ġewwa l-bini tal-Pitkalija. Semma wkoll il-fatt li inizjattivi bħal dawn meħudin fil-Pitkalija dejjem ikollhom fil-mira s-sostenibilità tal-agrikoltura f'pajjiżna. Il-Ministru Refalo spjega kif issa anke dan is-servizz ġdid se jkun ta' għajnuna kbira għal bdiewa Awċin. Din id-darba qegħdin nirrikonoxxu x-xogħol kbir li jagħmel il-bidwi Awċin. Għaldaqstant aħna qegħdin noffru servizz għall-ewwel darba lill-bidwi Awċin illi b'xejn intellewlu l-frott u l-ħaxix tiegħu Malta tal-bdejn fil-ġimgħa.